Investejna u se nibqgħu ninvestu f'livelli edukattivi ogħla. Dan kien il-messaġġ li għaddew il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima u deputat Amanda Spiteri Grek waqt konferenza tal-aħbarijiet fejn saħħu kif il-familji jixirqilhom garanzija ta' edukazzjoni ta' kwalità għal uliedhom. Din il-konferenza saret fil-ġimgħa li timmarka l-ewwel sena ta' din il-leġislatura ta' Gvern Laburista li rebaħ l-elezzjoni bil-manifest elettorali Malta flimkien. Il-kelliema stqarrew kif dan u gvern li jemmen fil-politika tal-inċentiv. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima spjega l-viżjoni ta' gvern fejn pajjiżna ikun minn ta' quddiem ned biex jipprovdi l-mezzi kollha neċessarji u jkompli jissaħħaħ is-settur tal-edukazzjoni f'pajjiżna. Il-Ministru Clifton Grima sostna kif il-budget tal din is-sena għall-edukazzjoni huwa wieħed rekord u semma kif sena wara sena il-Gvern żdied l-istipendji u anke naqsu dawk l-istudenti li jitilqu kmieni mill-iskola. Soddisfatti li sar ħafna xogħol, iva, imma rridu nkomplu naħdmu sabiex nassiguraw li kull student, kull studenta ikunu għadin janataw l-għajnuna kollha neċessarja il għaliex iva aħna nemnu li ulied dan il-pajjiż jixraqilhom biss l-aħjar u ulied dan il-pajjiż ħajkun qed jingħataw l-għajnuna kollha l-appoġġ kollu neċessarju sabiex jilħqu l-iżvilupp sħiħ tagħhom. Fl-intervent tagħha d-deputat Amanda Spiteri Grek sostniet li l-ekonomija moderna titlob żvilupp ta' ħafna ħiliet u huwa kruċjali li l-Gvern ikompli jaħdem biex kulħadd jikseb u jtejjeb dawn il-ħiliet. Hawn id-deputat Spiteri Grek qalet li l-Gvern mill-ewwel beda jimplementa l-wedjiet elettorali li kienu jinsabu fil-manifest Malta flimkien biex bekk l-1000 proposta jinbidlu f'1000 kisba għal poplu Malti wawċi kollu. Fost dawn id-deputat Spiteri Grek spjegat li matul l-2023 il-Children's Allowance żdied b'90 għal kull wild. Hija spjegat ukoll li l-ekonomija moderna titlob żvilupp ta' ħafna ħiliet u huwa kruċjali li gvern ikompli jaħdem biex kulħadd jikseb u jtejjeb dawn il-ħiliet. Illum familji bit-tfal qegħdin ikunu offruti kontijiet tal-enerġija stabbli. Illum familji bit-tfal nofrulhom kontijiet tal-enerġija stabbli. Żidiet tal-għoli tal-ħajja propju żieda fil-Children's Allowance u żidiet fit-tax credit u tax refund fost benefiċċji oħra. Għax dan huwa parti mill-garanzija għat-tfal li qed nimplementaw u li ħanibqgħu nagħtu garanzija dwarha. Garanzija li fiha setta proposti bilan biex l-ebda wild f'dan il-pajjiż ma jaqa' lura.